Aħna determinati li nibqgħu nagħmlu aħjar għan-nies. Hekk stqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'intervista li saritlu l-ħadd filgħodu mill-ġurnalist u manager Special Project tal-PBS Mario Xwiereb fil-Mellieħa. Bernard Grech tkellem dwar kif il-Partit Nazzjonalista immexxi minnu huwa wieħed b'saħħtu li determinat li jibqa' jaħdem għall poplu Malti bis-saħħa tal-viżjoni ċara illi ħoloq il-Partit Nazzjonalista. U semma diversi sitwazzjonijiet importanti li l-Partit Nazzjonalista flimkien mal-poplu irnexxielu jdawwar deċiżjonijiet tal-Gvern fosthom dik dwar l-inkjesta pubblika brabta mal-mewt ta' Jan Paul Sofia u l-abbozz ta' liġi tal-abort. Dan fil-waqt li fakkar il-ħidma kontinwa li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista sabiex jerġa' jġib lura l-400 miljun euro mis-serqa ta' 3 sptarijiet ta' pajjiżna. Nistgħu nitkellmu fuq teorija, nistgħu llum nitkellmu fuq il-ġustizzja soċjali. Pero x'jagħmel u x'namlu aħna effettivament li jgħod kien hemm fost oħrajn Jan Paul Sofia. Qedtilhom dik il-mara fil-waqt li s-sena l-oħra ġejna nippontifikaw hawnhekk fuq il-ġustizzja soċjali bejn is-sena l-oħra u llum ġiet quddiem il-Parlament għaliex aħna imbuttajna mozzjoni fil-Parlament. U intom in-naħa tal-Gvern ivvutaw kontra u mbagħad ġimgħa wara għax hekk kien jaqbel għax kienu qegħdin jieħdu backlash bidlu għax m'hemmx konvinzjoni. Ġifieri meta tgħidu oppożizzjoni mhux b'saħħitha, oppożizzjoni li ġalet lill gvern illi nagħmlu inkjesta pubblika, oppożizzjoni mhux b'saħħitha meta ġibna it-tliet sptarijiet, oppożizzjoni mhux b'saħħitha meta li dan il-gvern ġalnih jagħmel U-turn fuq l-abort u ma ħallejniex l-abort jidħol ġewwa pajjiżna, mela oppożizzjoni b'saħħitha x'tagħmel? Intant meta mistoqsi mill-ġurnalist Mario Xwiereb rigward il-kunsilli lokali ta' pajjiżna u d-determinazzjoni li l-Partit Nazzjonalista jerġa' jmexxi numru ta' kunsilli, Bernard Grech stqarr li l-Partit Nazzjonalista jemmen fil-ħidma integrali tal-kunsilli lokali u l-kunsillira minn kull partit politiku. Dan fil-waqt li stqarr li l-Partit Nazzjonalista huwa gvern alternattiv li se jkun qed jerġa' jagħti s-saħħa lura lill-kunsilli lokali, saħħa li taħt il-Gvern Laburista kważi spiċċat fix-xejn. Aħna l-kunsilli lokali rridu nerġgħu nġibuhom aktar effettivi u nżidulhom ukoll il-funzjonijiet għaliex nemmnu fil-kunsilli lokali. Fid-diskors tiegħu Bernard Grech tkellem ukoll dwar id-diffikultajiet li jesperjenzaw u qed jesperjenzaw diversi professjonijiet fosthom l-infermiera, l-għalliema u l-bdiewa. Ma dawn tal-aħħar huwa stqarr li matul dan l-aħħar żmien il-Partit Nazzjonalista ta' widen lill-bdiewa fejn għamel diversi laqat magħhom sabiex jifhem id-diffikultajiet illi qed jesperjenzaw kif pajjiżna jista' jkun ta' għajnuna għalihom. Dan fil-waqt li fakkar fid-diffikultajiet li huma persistenti lil minn xtutna fejn indirizza l-gwerer fil-Palestina u l-Ukrajna. Hekk kif sqar li minkejja li Malta huwa pajjiż newtrali dan ma jfissirx illi nibqgħu ċassi lejn dak illi qed jiġri madwarna. Intant Bernard Grech semma wkoll li l-Partit Laburista ħakem diversi istituzzjonijiet taħt idejh fosthom lill-PBS fejn saħansitra anki fl-aħħar ġranet bidlu l-kelma ta' Bernard Grech fil-Parlament bl-Speaker tal-Kamra tad-Deputati jiddikjara illi l-PBS bidlet il-kliem tal-kap tal-Partit Nazzjonalista.